Id-drittijiet u d-dinjità tal-bniedem kienu temi ċentrali waqt żjara li l-President tar-Repubblika għamlet fil-Kunsill tal-Ewropa. Dan fl-okkażjoni tal-50 sena minn meta Malta saret membru ta' din l-istituzzjoni li tiġbor fiha 47 pajjiż Ewropew. Id-diskors tal-President fl-Assemblea kien deskritt bħala wieħed b'saħħtu mill-President tal-Kunsill tal-Ewropa Anne Brasser. Fost oħrajn il-President saħqet dwar il-ħtieġa li jkun hemm politika effettiva dwar l-immigrazzjoni, għax fi kliema il-passività f'dan l-aspett mhix alternattiva. Qalet li l-edukazzjoni għandha tintuża biex it-tfal ikunu esposti għad differenzi fil-kultura u bekk kulħadd ikun jista' jifhem lil xulxin u jgħix flimkien. B'referenza lejn it-terrorizmu, il-President qalet li hemm bżonn ta' reazzjoni f'waqta biex iż-żieda allarmanti fit-terrorizmu tkun ikkontrollata. Tkellmet dwar kif l-Ewropa trid tara xmar ħażin biex persuni minn ħdana qed jingħaqdu mal-estremisti. Europe has witnessed a marked increase in nationals that have sought to travel to join terrorist groups in Iraq and Syria. And here I ask, why are young people born and bred in our democracies choosing to risk their lives rather than enjoying the benefits afforded by human rights? What has gone wrong? Il-President Coleiro Preca tkellmet favur il-ħidma li qed issir biex ikun hemm parteċipazzjoni ekwa fl-oqsma kollha tal-ħajja filwaqt li kkundannat il-vjolenza domestika. Tkellmet ukoll dwar il-promozzjoni ta' prattiċi favur persuni LGBTIQ u hawn semmiet kif il-protezzjoni mogħtija lil dawn il-persuni f'Malta hija fost l-ogħla fid-dinja. L-aħħar parti tad-diskors tagħha dedikatu għal faqar fejn qalet li s-sitwazzjoni preżenti hija inaċċettabbli u rrimarkat kif il-faqar huwa riżultat ta' inġustizzji politiċi, soċjali u ekonomiċi.